Il-Gvern huwa kommess li jneħħi t-ċensura mill-arti. Għalhekk fil-ġimgħat li ġejjin, il-Kabinett se jkun qed jiddiskuti emenda fil-liġi sabiex titneħħa t-ċensura mill-arti. Indubjament, illum il-poplu Malti huwa emanċipat biżejjed u t-ċensura fil-kultura toħnoq il-kreattività. Is-Segretarju Parlamentari habbru wkoll li fil-bidu tas-sena d-dieħla ser jinfetaħ sulara apposta f'Dar Malta fi Brussell biex nippromuovu l-kultura Maltija barra minn xtutna. Jose Herrera għal dan meta t-tnejn fil-għodu n-nida it-tielet edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Arti għat-tfal z-zghazagh Ziguzajg. 13,000 tifel u tifla se jkollhom l-opportunità li japprezzaw il-kultura Maltija permezz ta' sfin, kant, teatru u arti bi programm artistiku b'saħħtu. L-attivitajiet huma kollha b'xejn. Il-programm imħejji huwa wieħed ambizzjuż biex il-ġenerazzjoni l-ġdida tiġi indukrata fil-kreattività hekk kif qed noqorbu lejn l-avveniment tal-Valletta 2018. Skop tagħha naturalment hija festival għat-tfal. Għaliex festival għat-tfal? Biex inħajru t-tfal jipparteċipaw aktar fil-kultura biex nelbu disinteress. L-Eurobarometer għalina qegħdin it-tieni l-għar f'dan tip ta' attivitajiet. Naturalment dan huwa sforz. Wieħed mill-sforz li għandna nagħmlu biex nelbu din il-problema u naqalbu l-affarijiet. Id-direttur artistiku Tony Attart qal li din is-sena waqt il-Festival Ziguzajg se jsiru 215-il workshop kif ukoll se jittellgħu mal-24 produzzjoni preżentati minn 200 artist internazzjonali f'11 sit differenti. Il-Festival Ziguzajg jibqa' sejjer sal-24 ta' Novembru.